Investiment ta' aktar minn 3 miljun euro ser jara l-bini ta' parkeġġ għall-komunità f'Birzebbuġa, dan b'investiment mill-Ministeru għat-Turiżmu u ffinanzjat mill-Malta Freeport b'ħidma konġunta ma' Projects Plus Limited, l-entità responsabbli mill-ħruġ ta' tenders u mill-implementazzjoni tal-proġett. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borch stqar li fuq kull solar tal-parkeġġ ser ikun hemm charging points għal vetturi elettriċi. Issa ħarġet is-sejħa min-naħa ta' Projects Plus, l-entità illi ser tkun qiegħda tmexxi dan il-proġett, proġett li se jara 450 spazju għal vetturi illi se jintużaw minn dawk illi jaħdmu fil-Freeport. Però żewġ solari l-oħra mill-komunità ta' Birzebbuġa u dawk illi jżuru din il-lokalità. Il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli stqarret li dan il-parkeġġ jikkumplementa strateġija holistika għal Birzebbuġa. Fix-xhur u snin li ġejjin hemm pjanati żewġ proġetti maġġuri biex inkomplu noħolqu u nsebħu il-prodott turistiku u allura dan l-investiment minn issa se jkun qiegħed ikun il-pedament ta' dan l-investiment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.